Is-sitwazzjoni tal-oli tal-ħajja ir-realtà li qed tanfas fuq il-bwiet tal-ħaddiema u tal-pensjonanti iżda anke tan-negozji. Ikkonfermaw dan il-mexxejja ta' żewġ unions tal-ħaddiema, il-UHM Voice of the Workers u anke l-General Workers Union, meta mistoqsija mill-Gazzetta llum fejn anke esprimew tħassib serju dwar din il-pjaga għal ħafna Maltin u Awċin. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, qal li l-Union li jmexxi tinsab inkwetata sew fuq din il-kwistjoni. Għaldaqstant qal li se jkun qed jitolbu laqat mal-Prim Ministru Robert Abela f'indikazzjoni ċara min-naħa tiegħu li l-Gvern għandu jindirizza aħjar l-isfidi li qed iġib magħha l-oli tal-ħajja. Aktar ċar fi kliemu kien il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, Joseph Vella, li qal li n-nies huma id-disprati u l-ħaddiema jinsabu darhom mal-ħajt meta jmorru jagħmlu xiri għall-familja u kull darba tiswihom mal-200 euro. U akkuża lill gvern li mhux jiġġieled biżżejjed l-abużi fid-dinja tax-xogħol bħall-isfruttament li allura ma jħallux biżżejjed flus fi bwiet il-ħaddiema. Dan fil-waqt li staqsa meta il-gvern se jkun qed joħloq il-mekkaniżmu l-ġdid tal-kola kif ħabbar fil-budget għal din is-sena. U fil-waqt li qal li anke l-UHM talbet laqa mal-Prim Ministru biex ikunu indirizzati dawn l-isfidi, irrefera wkoll għal fatt li minkejja li l-ħajja tkompli tola mhux veru li l-pagi tal-ħaddiema qed jolew ukoll. Minnaħa tagħha l-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji, Abigail Aġus Mamo, tkellmet dwar il-perspettiva ta' dawn l-isfidi mill-lenti tan-negozji. Hawn ispjegat li s-sidin tal-ħwienet ilhom mill-aħħar ta' Jannar ħossu li qed tonqos il-fiduċja fost il-konsumatur. Barra minn hekk meta bdew jolew sew l-affarijiet essenzjali fosthom l-ikel ta' trabi li spjegat kif ola b'madwar 3 darbiet, il-konsumatur jispiċċa jnaqqas mix-xiri ta' prodotti mhux daqstant essenzjali. Statistika Ewropea turi kif l-oli tal-ħajja il-aktar ħaġa li bħalissa qed tinkwieta lil Maltin u l-Awċin, b'54% jgħidu dan, jiġifieri aktar minn nofs il-popolazzjoni.